apostli u għaddewna t-talim tal-apostli u ma kolla kostanti maħbubin tiegħi f'dak li l-Knisja tal-limna. Knisja ma tivvinta xejn, il-Knisja tal-limna biss il-verità tal-Vanġelu, il-verità ta' dak li għallawrina. Għalhekk ejjew eżisti nħejju ruħna nilqgħu fostna l-Papa Benedittu 16, natuh il-merba kbira li jixraqlu, mhux jixraqlu biex nagħmluh xi eroj, imma li jixraqlu għax huwa dak li l-mulej qed jibgħat fostna fuq il-passi ta' Pawlu. Inħallu l-Papa isaħħaħna fil-fidi. Il-Papa ġej jagħmel, ġej wettaqna fil-fidi maħbubin tiegħi. Ġej isaħħaħna fil-fidi kif Ġesu qal lil Pietru, ix-xitan rid jarblek jaddi ma jintlab talik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa u meta inti tiġi lura saħħaħ lil ħutek. Dak li l-Papa ġej jagħmel ġej isaħħaħ il-ħutu aħna lilna l-kol. Però l-Papa eżisti m'għandux messaġġ biss għal min jemmen. Għandu messaġġ ukoll għal min ma jemminx. U f'Malta li mhix Kattolika eżisti Lavorja, nisimgħu ħafna anke bħalissa fil-midja internazzjonali Malta li Kattolika. Nofs Malta ma jmorrux għal qudies, ġifieri ma nafx kattoliċiżmu qegħdin ngħixu, ma dak inħalli studjużi. Però l-Papa għandu messaġġ ukoll għal min eżisti tal-Knisja li ma jemminx. Għax il-messaġġ tal-Papa li jsejdilna huwa l-messaġġ tal-verità. U l-verità hemmhekk għal kulħadd mhix għall-insari u l-Kattoliċi. Ċertament li l-Papa żgur se jkollu f'qalbu il-valuri eżistijaj, il-familja eżistijaj, iż-żwieġ, l-immigrazzjoni illegali li bħalissa dejminna anke l-Ewropa maħbubin. Ejjew nisimgħu żgur dak li l-Papa għandu xi jgħidilna. Niftħu qalbna l-messaġġi tiegħu u jkollna jiem ta' riflessjoni biex naraw kif ser ngħixuhom u nwettquhom fil-prattika. Ejjew nitolbu u nsumu biex din iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 fostna tħalli l-frott mixtieq mis-sema u jew inpoġġuha kompletament fidejn Omna Marija, fidejn il-Venerabbli Ġwanni Pawlu Ttini u fidejn San Ġorġ Breka u l-Beati Maltin ħalli jitolbu għalina huma biex din iż-żjara tħalli l-frott mixtieq mis-sema. U jekk nagħmlu dan, il-muljatina slim.